Erġajna intqajna għal riċetta oħra u llum se nagħmlilkom mushroom soup. Bħala ingredienti għandna il-mushrooms, għandi il-cornflour, għandi l-imbit, għandi basla u tew, krema friska, għandi weraq tar-rant, rosemary, oregano, butin, melħ u bżar, soja sauce u għandi l-ilma. Tista' tuża vegetable stock jew chicken stock. Hija l-għażla tagħkom. Issa ejja nibdew din ir-riċetta. Se nibda inqatta l-ingredienti. Ħanibda bil-tew. Il-basla, u issa se nibda nqatta il-mushrooms. Issa kif qed taraw għandna l-ingredienti kollox imqatta kemm nibdew it-tisira. Se nibda billi nixel in-nar. Se nitfa' il-boti u ftit żgħira żejt. Mal-boti se nitfa' il-basal. Se nitfa' ftit melħ. Insajru il-basal sewwa. Issa se nibda nitfa' il-mushrooms. Issa nħalli il-mushrooms isiru bil-mod. Se nitfa' it-tew. U nħalluh isir bil-mod sakemm jiġi qartab. Issa se nitfa' l-imbit. U nħallih għal 3 minuti oħra isir. Ħalli jieħu dik l-aroma tal-imbit. Issa se nitfa' l-ilma. U se nitfa' il-bay leaves, rosemary u l-oregano. U se nitfa' ukoll ftit soy sauce.
Issa li se nagħmel inħallih isir bil-mod. Issa li se nagħmel nitfija. Issa li se nagħmel ħanneħħi il-bay leaves, il-waraq tar-rant, u rosemary. Issa li se nagħmel se nibda nibblendja. Hekk kif qed taraw għandna il-mushroom soup ibblendjata. Issa li se nagħmel se nħoll ftit cornflour, se nitfa' il-cornflour, u nibda nitfa' il-krema. Issa li se nagħmel se nitfa' ftit melħ u bżajr. Nħawada. U hekk għandna s-soppa lesta. Issa kemm qalbu fil-platt. Se nqatta' ftit tursin. Nqattaw fin. Ħanqatta' ftit chives. Nqattaw ukoll fin. Nitfanaqa mushrooms fil-wiċċ. Se nitfa' ftit chives. U ftit tursi. U hekk kif qed taraw għandna r-riżultat finali.
Issa wasal il-moment biex induquha. Tajba ħafna. Tajba, tajba, tajba. Provawa. Grazzi ħafna tal-li oġobkom taraw din ir-riċetta wasalna fit-tmiem ta' video ieħor. Jekk jogħġobkom tinsewx tagħmlu subscribe, like, share u comment below. Narakom ir-riċetta li jmiss. Għalissa ngħidilkom bye.